Felu it-tielet konferenza dwar l-istat tan-nazzjoni il-President ta' Malta George Vella għamel appell sinċir biex dan it-tarif sew jiġi utilizzat għal benefiċċju tas-soċjetà u mhux jispiċċa ġu xi kexxun bħala eżerċizzju akkademiku biss. Il-President Vella qal li l-familji qed jgħaddu minn sfidi li qabel ma kinux jeżistu minħabba l-ħajja maġla. Hawnhekk huwa semma l-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol. Innota li żgħażagħ jagħtu l-ħin tagħhom għal affarijiet kreattivi fosthom dawk li jgħinu biex ikomplu jkatru il-kultura fosthom fil-festi. Waqt din il-konferenza semma li t-teknoloġija għandha tkompli tiġi utilizzata waqt li għandha ssir aktar ħidma favur is-saħħa mentali inkluż fost il-ġenerazzjonijiet żgħar li dejjem ikunu esposti għal midja soċjali u l-kummenti li jsiru fuqhom. Il-President Malti appella wkoll l-entitajiet u l-individwi kollha li jħossu li jistgħu jagħtu sehem biex jagħmlu dan fi spirtu ta' kooperazzjoni u mhux ta' kompetizzjoni. Il-President George Vella wieħed kull appoġġ meħtieġ fejn u meta jinħass il-bżonn biex din l-inizjattiva tissokta.